Mijiet ta' nies ħonqu l-Knisja taż-Żejtun sabiex isellmu lil Ruben Azzoppardi. Iż-żagħżugħ ta' 34 sena li tilef ħajtu traġikament nhar il-ħamis fix-xajra ta' Ħażabbar. Bosta ħbieb li kienu preżenti għall-funeral iddeskrivew lil dan il-missier bħala bniedem avventurus u ta' qalb tajba. Kien bniedem avventurus ħafna, ħobb jitrenja, jiena nafu żgħir, kien beda jitrenja magħna, ġifieri dejjem bniedem attiv ħafna, bniedem mill-aħjar. Kien dejjem bniedem determinat, lest li jgħinek ukoll, ġifieri aħna forsi nies jarawna bħala nies għax qed nitrenjaw, ġifieri niġġieldu ma' kulħadd. Pjuttost bil-kontra, fil-każ ta' xulxin ngħinu xulxin, nagħmlu xulxin biex isiru aħjar tnejn li aħna speċi. Jien dejjem hekk niftakru li bniedem dejjem prova jgħinni biex insir l-aħjar tiegħi nnifsi. Karattru ġentili ħafna, wieħed li jkun jista' jgħin. Rigward training dejjem sibna support minn għandu, speċjalment il-klabb. Ħbieb ta' tfulija, trabbejna flimkien. X'kellu differenti forsi Ruben minn nies oħra? Kollox. Ngħidlek tifel ġenwin, jekk tarak qed titbagħti ħajġi għajnek mill-ewwel. Dak kollox. Ħaġa li kienet tispikka f'Ruben kienet l-imħabba tiegħu lejn dixxilpini sportivi differenti, iżda kien magħruf sew fil-qasam tal-arti marzjali. Sports kien ifisser ħafna għalih, kien parti importanti minn ħajtu, kien jiddedika ħafna ħin għalih ukoll, kien atleta mill-aqwa. Kien parti kbira minn ħajtu żgur ġifieri dejjem xtaq. Pereżempju jiena kont nagħmel Spirit Combat miegħu u beda Spirit Combat u mbagħad kompla bil-kickboxing ukoll ġifieri u naħseb li fi żmien tiegħu kollu laħaq dak kollu li xtaq naħseb. Il-karriera tiegħu tal-arti marzjali naħseb laħaq it-top fejn li speċi laqas jiena qatt ma laħaqt ġifieri ta'. Kollox. Ħajtu. L-arti marzjali għalih kienet xi ħaġa ta' importanza. Ruben ħalla jibku warajh diversi qraba fosthom martu u bintu Nicole ta' 3 snin. Waqt il-funeral spikkaw numru ta' kollegi tal-kickboxing ta' Ruben li libsu l-uniformi bajda u ħamra, il-kuluri li għalihom Ruben iġġielet kemm il-darba biex jirbaħ l-unuri internazzjonali. L-inċident li ħasat il-ħajja ta' Azzoppardi seħħ nhar il-ħamis li għadda waqt li grupp ta' ħbieb kienu qed isuqu l-quad bikes f'inħawi magħrufa bħala ġol fit-tafal ix-xajra ta' Ħażabbar meta għal xi raġuni l-vittma waqa' minn fuq l-irduma l-isfel. Iżda dik l-ħamis kellha tkun avventura bil-quad bikes għal dan iż-żagħżugħ inbidlet fi traġedja li ma ħallitux jara d-dawl ta' sena ġdida.